Il-kwalità tal-ilma l-lawm fil-Gżejjer Maltin hi b'mod ġenerali għolja ħafna. Dan joħroġ minn analiżi dwar l-ewwel 10 ġimgħat tal-istaġun uffiċjali tal-lawm ta' din is-sena. Ma' TVM News il-professur Viktor Għaxaq li għamel din l-analiżi qal li l-istudju tiegħu iffoka fuq il-livelli tal-batterju E. coli. Iktar minn 95% tal-postijiet huma ġew eċċellenti, jiġifieri safe għall-lawm. Jekk inti ssib livelli għoljin fil-baħar, dak ikunu riċenti u jkunu sinjal ta' drenaġġ. Xi 4 stazzjonijiet qabżuh u ma ġewx dak li jgħidulu skort bħala eċċellenti. Mill-analiżi ta' Prof Għaxaq ħareġ li Little Armier tal-Veċċa u Kisisana huma fost l-aqwa siti f'Malta u San Blas, Marsalforn u Daħlet Qorrot irriżultaw bl-aħjar ilma baħar f'Għawdex. Min-naħa l-oħra il-Balluta u l-Bajja ta' San Ġorġ f'San Ġiljan irriżultaw bħala l-aktar żewġ siti b'livelli għoljin ta' E. coli. Dawn iż-ġiex postijiet baqgħu leħżen biex ngħidlek għal dal-aħħar 5-6 snin. Tax-xama, is-sirens u tal-ażżenin fl-inħawi ta' San Pawl il-Baħar ukoll kellhom livelli ta' tniġġis ogħla mill-maġġoranza tas-siti l-oħra. Il-professur Għaxaq innota li dawn il-5 siti jinsabu kollha f'żoni mal-baħar li huma urbanizzati ħafna. Il-Blue Lagoon u wieħed mill-iktar notfa u still hemm tant ħawwiema jinġabru f'daqqa. Jiġifieri jista' jkun raġuni għaliex l-ilma ikun inqas tajjeb huwa mhux fuq id-densità ta' ħawwiema imma iktar fuq xemm max-xatt. Spjega li minn sena l-oħra il-qagħda ta' bajja tista' tinbidel bħalma ġara fil-bajja tal-Ar l-Aħmar f'Marsa Xlokk. Din hija bajja li s-sena l-oħra kienet tajba ħafna. Imma nistgħu ngħidu minn din l-analiżi li dis-sena marret all-ar bid-doppju. L-analiżi tal-professur Għaxaq issemmi wkoll li l-Exiles u l-bajja sabiħa f'Birzebbuġa ingħalqu temporanjament minħabba episodji qosra ta' tniġġis. Madankollu qal li dan ma wassalx biex il-kwalità ġenerali tagħhom titqies bħala ħażina. Bejn Mejju u Settembru l-uffiċjali tad-Direttorat għas-Saħħa Ambjentali jieħdu kampjun fil-ġimgħa mis-87 sit uffiċjali tal-lawm biex analizzaw il-kwalità tal-ilma baħar.